L-Italja tat l-approvazzjoni tagħha biex jiġi żviluppat it-tieni interconnector ma' pajjiżna hekk kif inħareġ il-permess mill-Ministeru għall-Ambjent u s-Sigurtà tal-Enerġija Taljan. Dan se jippermetti lil Malta biex tiżviluppa it-tieni interconnector fit-territorju Taljan. Il-proġett tat-tieni interconnector jinkludi kejbil tal-elettriku ta' 122 km li jaħdem voltaġġ għoli ta' 220 kV. Il-proġett inkludi sezzjoni ta' kejbil sottomarin b'tul ta' 99 km. It-tieni interconnector ta' pajjiżna qed jiġi kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali 2021-2027 wara li ġie klassifikat bħala operazzjoni ta' importanza strateġika. Il-finanzjament jammonta għal 165 miljun euro u se jkopri aktar minn nofs l-ispejjeż totali tal-investiment li huma stmati li jlaħqu 300 miljun euro. F'konferenza l-aħbarijiet il-Ministru Enerġija Mirjam Dalli laqgħet dan il-pass importanti fit-triq li se twassal biex il-proġett jitwettaq sas-sena d-dieħla. Fil-fatt, il-loti tal-permess minnaħa tal-Italja għat-tieni interconnector li ser jaqqat saqalija ma' Malta huwa pass importanti ħafna fit-twettiq ta' dan il-proġett. U għalina, it-twettiq ta' dan il-proġett huwa essenzjali fil-viżjoni li għandna ta' enerġija aktar nadifa. Għaliex dan il-proġett jorbot ukoll mal-PQQ li għadna kif ħriġna propju lejn l-aħħar tas-sena dwar proġetti tar-riħ fuq il-baħar u jorbot ukoll mal-proġetti li qegħdin naħdmu biex ikollna il-batteriji għall-ħażna tal-enerġija. Dan kien l-aħħar pass fil-proċess ta' dan l-iżvilupp wara li wkoll intemm suċċess il-proċess ta' konsultazzjoni mal-partijiet interessati u Reġjun Sqalli tal-approvazzjoni tiegħu għall-proġett. Spjega aktar dwar dan l-Inġinier Joseph Vassallo minn Interconnect Malta. Interconnect Malta diġà ħarġet tenders għax dawn xogħlijiet u bedew ukoll ix-xogħol ta' inġinerija u anke ta' ordni ta' materjal għal Cabling Works Italja.